Michael Briguglio attakka lil min fil-Partit Nazzjonalista fi kliemu mhux jirrispetta id-demokrazija u l-istatut. Briguglio li kontesta l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew mal-Partit Nazzjonalista wara li għamel żmien imexxi l-Alternattiva Demokratika kien parti integrali mill-fazzjoni tal-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil u anke wieħed mill-fundaturi tas-Civil Society li jkunu ħaġa waħda ma' tal-Occupy Justice. War li baqa l-art mill-elezzjoni ta' sena ilu tella filmat fuq Facebook u talab fuq ir-rispett tar-regoli tal-istatut tal-Partit Nazzjonalista. Mingħajr ir-regoli ikun hemm il-liġi tal-ġungla. Il-liġi ta' minnu b'saħħtu iħawwel u l-affarijiet m'għandhomx ikunu hekk. F'botti ċari l-deputati li sfiduċjaw lil Delija, Briguglio żied jgħid li jekk ma nimxux mar-regoli u jekk ma nimxux mad-demokrazija nistgħu niġu f'sitwazzjoni fejn ikun hemm min jaħseb li l-Partit Nazzjonalista huwa proprjetà tiegħu. Il-partit huwa proprjetà tal-membri tiegħu u l-partit huwa regolat mill-istatut tiegħu. U minu l-mexxej u minu min jiġi elett jew min il-mexxejja jew li tiġi eletta aħna rridu noqogħdu mar-regoli. U r-regoli huma ċari tal-Partit Nazzjonalista hemm l-istatut saħaq Briguglio. Stqar li taqbel jew ma taqbilx mal-kap magħżul mill-membri tal-partit wieħed xorta waħda jrid joqgħod ar-regoli. Dan fil-waqt li kompla jgħid lil dawk id-deputati li jridu jtajru lill-kap nazzjonalista li l-partit mhux tagħhom. Mingħajr ir-regoli ikun hemm dak is-sense of entitlement illi xi ħadd jaħseb li għandu xi ċens perpetwu fuq l-organizzazzjoni.